id-Dalai Lama. Id-Dalai Lama huwa wieħed mill-aktar figuri maħbuba u ta' ispirazzjoni ta' żmienna. Bħala l-mexxej spiritwali u temporali tal-poplu tat-Tibet, illum provinċja Ċiniża. Il-ħidma twila u bla għeda tad-Dalai Lama bħala bennej ta' pontijiet, promutur tal-paċi u leħen tal-moviment għall-indipendenza tat-Tibet. Din elevatu għal wieħed mill-akbar mexxejja morali tad-dinja. L-14 il-Dalai Lama, Tenzin Gyatso, twiled fl-1935 familja fqira ta' bdiewa fuq il-ħasira fi-stalla tal-baqar fil-villaġġ żgħir ta' Taxter, fil-grigar tat-Tibet. It-titlu Dalai Lama jfisser Oċean ta' Erf, titlu li tassew jixxaq lil dan il-bniedem straordinarju. Ta' sentejn biss kien midluk bħala Dalai Lama, skont it-tradizzjoni Buddista Tibetana. Ta' 6 snin dan it-tifel ta' karattru mqareb u avventurus beda l-edukazzjoni reliġjuża tiegħu u fl-1950 minn dak kien għandu 16-il sena, id-Dalai Lama sejjaħ biex jassumi poter politiku sħiħ bħala kap tal-istat meta t-Tibet kien meddet miċ-Ċina. 4 snin wara mar Peking biex jitgħallem ma' Mao Zedong u mmexxejja oħra imma n-negozjanti tal-mexxejja Ċiniżi ma waslu mkien. Fl-1956 iltaqgħu wkoll mal-Prim Ministru Indjan Nehru u tkellem miegħu fuq il-qagħda ħażina tat-Tibet. Nhar l-10 ta' Awwissu 1959, il-Moviment ta' Reżistenza Tibetana għamel protesta qawwija f'Lhasa li ġiet imrażna bil-vjolenza miċ-Ċiniżi. Eluf ta' irġiel, nisa u tfal ġew massakrati fit-toroq tal-kapitali u f'postijiet oħra. L-attiviżmu ta' żagħżugħ Dalai Lama għal Tibet liberu u demokratiku waslu biex ġimgħa wara huwa ħarab lejn l-Indja wara li ċ-Ċina okkupat militarment lit-Tibet. Ta' 23 sena, imlibbes ta' soldat, id-Dalai Lama ħareġ qalb il-folla li kien hemm quddiem il-palazz li qatt ma kien se jara iżjed. Huwa qabad vjaġġ perikolus, qasam il-muntali tal-Himalaja bil-mixi flimkien ma' ommu, 2 minn ħutu, grupp ta' soldati u membru tal-kabinett, kollox 300 ruħ. Kienu jivvjaġġaw biss bil-lejl biex ma jiġux innutati mill-gwardji Ċiniżi. Kellhom saħansitra jaqsmu xmara fuq dajsa magħmula mill-ġlud tal-annimali. Imma sakemm feċ fl-Indja ġimagħtejn wara l-ħarba, ħafna madwar id-dinja beżaw li kien inqatel. Fit-Tibet li kellu jħalli warajh, eluf mietu waqt ġlied mas-soldati Ċiniżi. Dawk li rġiel kollha fl-età tal-ġlied u li baqgħu ħajjin ġew deportati. Mill-1960 sal-lum, id-Dalai Lama kellu jgħix il-bot minn artu f'dara masala fl-Indja, is-sede tal-Gvern Tibetan fl-eżilju. Fl-1973, id-Dalai Lama iltaqa' mal-Papa Pawlu VI u fis-snin ta' wara iltaqa' mill-inqas minn darbiet ma' Papa Ġwanni Pawlu II. Qabel l-ewwel laqgħa tiegħu mal-Papa Pollak fl-1980, id-Dalai Lama kien għalhekk. Qegħdin ngħixu fi żmien ta' kriżi kbira, żviluppi inkwetanti fid-dinja. Ma nistgħux insibu l-paċi f'ruħna mingħajr sigurtà u armonija bejn il-popli. Għalhekk inħares il-qudiem fidi u btama għall-laqgħa tiegħi mal-Papa biex niftħu l-bieb għall-paċi bejn il-popli. Fl-1986 saret f'Assisi il-laqgħa storika bejn il-mexxejja ta' reliġjonijiet fuq stedina tal-Papa Ġwanni Pawlu. Jien kelli l-privileġġ nieħu sehem f'din il-laqgħa, jgħid id-Dalai Lama, avveniment importanti u sinifikattiv ħafna fuq stedina tal-Papa. U rejna lill-komunità internazzjonali li t-tradizzjonijiet differenti tagħna jistgħu tassew jitolbu flimkien u jibgħatu messaġġ ta' paċi minn pjattaforma waħda. Sa mill-ewwel żjara tiegħu fil-pajjiżi tal-Pument fil-bidu ta' snin 70, il-fama tad-Dalai Lama bħala bniedem għaref u bniedem tal-paċi kibret qatih. Ħafna universitajiet tal-Punent tawh unuri għall-ħidma tiegħu għall-paċi u l-libertà. Fl-1989 rebaħ saħansitra il-Premju Nobel għall-Paċi u fl-2006 il-Midalja tad-Deheb tal-Kungress Amerikan. Ir-rivista Time sejħet lid-Dalai Lama wieħed mill-uliet Mahatma Gandhi u l-eredi spiritwali tiegħu tan-non-vjolenza. Waqt il-vjaġġi tiegħu id-Dalai Lama tkellem bil-qawwa favur ir-rispett bejn ir-reliġjonijiet differenti tad-dinja. Is-sokta jieħu sehem fiktar avvenimenti li saru tul is-snin li laqgħu flimkien ir-reliġjonijiet dejjem messaġġ ta' responsabbiltà universali, imħabba, kompassjoni u ħniena. Il-bżonn ta' relazzjonijiet umani sempliċi qiegħed kull ma jmur isir urġenti. Id-dinja tal-lum hija iżgħar u iktar interdipendenti. Il-problemi ta' nazzjon m'għadhomx jistgħu jissolvew minn dak il-pajjiż waħdu. Għalhekk, mingħajr sens ta' responsabbiltà universali, is-sopravivenza tagħna stess tkun medda. B'dan nifhmu li nħossu għas-sofferenza ta' poplu daqs li kieku hija tagħna. Narfu li anke l-għadu tagħna huwa mqanqal mit-tfittxija l-kuntentizza.
Irridu narfu li l-bnedmin kollha jriddu dak li aħna rridu. Dan huwa l-mod kif nistgħu nifhmu tassew lil xulxin.